U jiena kont smajt li ġodda post hemm kamra mortwarja. U kont tkun tifel tkun iblaħ, fimt. U jilka kon l-istess, kienet jiffilmjaw xi xena ġew xi għandna klassi għalli għaffej u jiena ma kellix abti. U kont ma jgħatlu smatlu ħajna ħandur dawra għalli jgħatlu ħammun nfittex il-kamra mortwarja. Għalli għani ġimija kien u dorna nduru. F'daqqa waħda ngħaddu minn ġod il-courtyard miftuħa di. Niftu u f'daqqa waħda jibda ġej kesħa, imma kesħa ta'. Dik it-tip ta' kesħa, ma mhux kesħa ġo ġismek, kesħa titlek ma' darek. Kesħa stramba. Ejja, dik smajta ħassejta post ieħor. U issa sirt narafha, għax tru ċerta affarijiet li ta' studjajt u għamilt hekk, illum sirt narafhom. U f'daqqa waħdek, għatlu l-nostra, nidħlu ġewwa mhux biss ċajt, induru l-kantuniera u jkun ġej il-watchman. Ifittxna, komparazzjoni kellna xena. Għalli Karli, għalli tifittxek, għatlu smat l-ħazzaqsi. Lu fejn l-kamra mortwarja? Għalli dik il-kortja, għadatkom ġejtu minna. Dik kienet Dik kienet il-kamra mortwarja, għamlu courtyard kienu.